Lorenz Grek u mill-vitmi tal abużi sessuali li t f'dar San Giuseppe kien allega li meta kellu 13 il-sena kien safa abużatu kol minn Fader Konrad ċiberras fejn dan kien qabadlu l-partijiet privati tijaw. Abbus li allegatament twetta' anke fuq tfal uħra. Fader Konrad ċiberras mux u għet żewġ saċerdoti li fawissu li għadda instabu ħatja mill qorti maltija. Ix-xar li għadda fader xi berras kien ippreżenta protest fil orti fejn kien sostna li dak li għal Grek ma kienx minnu. Meta ressa kontro protest, Lorenz Grek kien għal li jittama li fader Konrad Xiberras jamillu li bel biex tkun tista' toħroġ il-verità fil orti Fl-aħħar sigħat is soċjeta ta' San Pawl ħabret li l-Vatikan kien li minħabba li ma kienx hemm morali li fader Xiberras berras abbuża minn minuri kienet għettinata deċizjoni negattiva fuq dan il-punt. Madankollu l-Vatikan il ziet li minħabba li l-provi għajmu suspetti seri il-ħidma ta' fader xeberras etkun ristretta ma' persuni adulti biss u muċ ma' tfal. Bħalissa konrad xeberras għet fil-provinċja ta' Ruma għalbanu l fejn imesċi rivista bl-Inglis tal-Movement tal-Fokolarini xikultant jieġi l-Ura Malta. Lorenz Grek qal li l-vitmi tal abbus mu sodisfatti bil-mod kif saret l-investigazzjoni f'Malta dwar il-kas ta' Fader Conrad Ciberras.